L-aħħar preparamenti fil-Vatikan qabel il-bidu tal-konklavi it-tlieta. Fl-aħħar sigħat madwar 160 kardinali iltaqgħu ddiskutew fl-10 kongregazzjonijiet ġenerali li ttellaw matul il-ġimgħa li għaddiet. Issa it-tlieta 115 minnhom, jiġifieri dawk li għandhom inqas minn 80 sena, se jidħlu fil-magħluq fil-lukanda tal-Vatikan eżatt qabel ma jittieħed il-vot għal Papa ġdid. Wara se jikkonċelebraw qudienza fil-Bażilika ta' San Pietru qabel din l-għażla importanti. Wara l-ikla ta' nofsinhar it-tlieta l-kardinali eletturi jidħlu fil-Kappella Sistina fejn dak il-lejl stess jittieħed l-ewwel vot. Il-polsi tal-vot jinħarqu eżatt wara fejn l-insara madwar id-dinja ikunu qegħdin jistennew x'kulur se joħroġ miċ-ċumnija tal-Vatikan hekk kif jinħarqu dawn il-karti. Madankollu fl-ewwel vot ta' dak il-lejl mistenni li jġeneraw daħna sewda, sinja li ma jkunx hemm qbil dwar min se jkun il-Papa ġdid. Dan hekk kif il-medja qiegħda tirrapporta li f'dawn l-aħħar jiem ta' qabel konklavi tul id-diskussjonijiet fossu l-kardinali ma ħareġ l-ebda isem fuq quddiem. B'hekk huwa mistenni li jkun hemm qatt ta' voti qabel deċiżjoni ddefinita mill-kardinali li titħabbar permezz tad-daħna bajta miċ-ċumnija tal-Vatikan.